ma'akom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Din il-barka nofruha lil kull min qed isegwina waqt li nirringrazzjaw il-mulej li qegħdin f'dan il-post fejn Ġesu għammel l-imwiet. Il-ferq tagħna huwa kbir, l-emozzjoni wkoll, inkluż tal-isqof. Aħna nirringrazzjaw il-mulej ta' grazzja kbira li tagħna li nkunu flimkien u t-tislima tagħna tkun waħda. Kristu għamil il-mewt. Alleluja. Inselmulkom il-bib ta' Damasku wara li għamilna esperienza sabiħa fil-Knisja Aziza tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Aħna nafuha bħala l-qabar ta' Kristu. Minn dak il-qabar il-mulej ħareġ rebbieħ fuq il-mewt u tagħna ħajja ġdida u tama ġdida. Nixtieq nitlob lil Fader Twani biex jagħtina il-kumment finali tiegħu waqt li nirringrazzjah tal-li kien verament gwida straordinarja, importanti ċabċbulu live. Għallimna ħafna u bimħabba kbira u naf kemm iħobb u jħossib il-pellegrini kollha Maltin li jiġu hawnhekk l-Art Imqazza. Jien nixtieq l-ewwel nirringrazzja lilek. Ċisqof ta' din l-esperjenza sabiħa maż-żgħażagħ. Ħafna drabi il-pellegrini tagħna huma ta' ċertu età, anke dawk huma validi, però hekk meta tiġi maż-żgħażagħ kienet esperjenza sabiħa ma' dan il-grupp ta' żgħażagħ fejn kellna anke mumenti qawwijin anke nħoss li anke kemm ġewwa Bethlehem u anke illum kienet waħda mill-mumenti sbieħ ħafna li kellna x-xorti inqassu fil-qabar ta' Kristu. Hija esperjenza straordinarja u jien ferħan għaliex jiena dejjem ngħid, iktar ma tiġi kmieni l-Art Imqazza, iktar aħjar. U dawn huma fortunati dawn iż-żgħażagħ li ġew feta żagħżugħa, esperimentaw l-Art Imqazza u allura issa anke meta jmorru lura jistgħu jifhmu iżjed il-Vanġelu u s-sbuħija ta' Ġesu Kristu fil-ħajja tagħhom. Nittama li kienet esperjenza spiritwali u nittama li jmorru minn hawnhekk mibdulin li jarfu iżjed minnu Ġesu Kristu fil-ħajja tagħhom. Tajb, nixtieq nistieden l-Arċipriet Fader Daniel żagħżugħ daqs iż-żgħażagħ u iżjed miż-żgħażagħ, verament kumpanija allegra, nispera li nerġa' nagħmel pellegrinaġġi miegħek, Fader Daniel, verament. Kienet verament esperjenza pożittiva ħafna, konna grupp ta' żgħażagħ bilanċjati ħafna, verament tara li hawn ħafna tajb anke fiż-żgħażagħ tagħna. Kiena vera ħadd gost kemm personalment u anke eċċellenza anke nirringrazzja anke l-Fader Twani wkoll tal-ispjega li għamilna. Jien ngħid tlabna flimkien, tallimna ħafna flimkien, u għadna gost ħafna flimkien bħala grupp, ġifieri naħseb kbirna bħala grupp, jallek din l-esperjenza żommu ħafna fil-qalb tagħna jekk aħna għal morna kollha nista' nimmaġina u nittama li ħafna żgħażagħ oħrajn jgħaddu din l-esperjenza li aħna ġarrabna fil-mixja tal-ħajja tagħna. Kif qal tajjeb ukoll Fader Twani, verament aħna konna fortunati li tajta żgħira dawn minn ħafna minnhom li esperjenza f'dan il-perjodu dell-esperjenza. U Ben huwa leader anke tal-network eżattament kif inhu eżatt? Malta Catholic Youth Network. Mela, Malta Catholic Youth Network. X'inhu l-kumment tiegħek finali u appelli żgħażagħ, Ben? Sabiħa ħafna, grazzi tal-ġurnata, grazzi lilek eċċellenza. Kienet l-ewwel pellegrinaġġ bħala l-Malta Catholic Youth Network li organizzajna flimkien li ġew dawn iż-żgħażagħ kollha minn ambjenti differenti u skoprejna. Naħseb issa jmiss li nappakeġġjaw dak kollu li xrobna minn hawnhekk biex verament nibdew nieħdu s-sugu tiegħu. Hawnhekk kien ħafna xrobna, tallimna, rajna, sa fil-ħin ta' fil-ħin ta' meditazzjoni nibdew nitalmu aktar u naqraw anke ftit iktar dwar l-esperjenza tagħna. Xtaqt l-aħħar kumment u jixtaq nirringrazzjaw l-eċċellenza tiegħu li verament ħassejtek komdu magħha ħassejnik aħna, ġifieri maż-żgħażagħ ħassewhom ħafna komdu minn dak ħadu impressjoni pożittiva ħafna tiegħek, verament hija ħaġa tajba wkoll li sirna fuq u inti sirt tafna wkoll. Grazzi lil. Grazzi. Imma Mikiel, jimporta ma nafni ma tlabtekx qabel, l-aħħar kumment il-wieħed żagħżugħ irid ikun. U propju il-Benjamin tagħna li ma ninsewk qatt. Esperjenza sabiħa, tal-im ħafna minnaw. U si taf n-nies taw, kultura, l-istorja, u mbagħad taqgħod mal-leġjon jikber fidi. Grazzi ħafna, bravo.
Issa mhux nerġgħu narakom għada, narawkom Malta.